Mark. Ai gri. Ce fete la hâs ai? Așa înțui. Mark. In program si Enduro unaraw daw l-installazzjoni ta' solar panels u jien update new den unajt imma daw taħtom tħalli fojtek. Hemm xi ħaġa li nistgħu nutilizzahom għaliha? Mela, hemm xi ħaġa ovvjament ġdida u tieħel fis-suq u waqt li qed jiżviluppu kważi qaset inlaħqu ma' l-iżvilupp it-teknoloġija tal-solar panels. Ma xifri kull meta niskopru iżna x'qed nagħmlu nifintaw xi ħaġa oħra tiċkien jinbidel materjal. Però jekk nieħdu bħalissa kif qed tagħmel id-dar bħalissa, hemm u tejjem tosserva jekk mal-leġi tal-merpa jiġifieri. Per eżempju, jekk inti għandek kanepi tal-karozza jew għandek drive u qed tagħmel tinda. Jekk tkun south facing, tiksija mill-ewwel, aw duru wkoll non so pre. Imma jekk iddur lek ix-xemx naħa l-oħra ma jkunx se jkollok li taqbiż lek fuq. Jiġri dejjem irridu nagħmlu l-homework tagħna x'ma kull post huwa tajjeb. Importanti, mhux kull post huwa tajjeb biex nagħmlu l-PVs fihom. Fil-verità inti dejjem irridu għandek ċertu ammont ta' degrees ta' south facing kważi ma huwa native m'għandek mhux. Minx għaxi esperta. Spiegawna, ma spiegawna kif isir. Issa, imma per eżempju barra Malta, qed jagħmlu bħal taħta, jagħmlu pjanti, bħal greenhouse qed jużawha. Ovvjament għax mhux kull pjanta tieħu gost bix-xemx dirett, allura hemmhekk tista' titfa'. Eżattament, però again anki dik li tngħidlek fuq għall-ispazji tagħhom kif ikunu, kif jagħmluhom. Jekk mi ser żball mhix hemm forzata, però il-liġi as such tgħidlek li taħt irid ikun moti meta inti tara taħthom il-PVs mhux suppost tara suppost tara dak il-vojt, suppost taħtuhom. Allura f'dak il-każ jekk tkun xi ħaġa ta' greenhouse jew affarijiet hekk ma tistax tagħmel hekk italija iktar miftuħa biex anki tgħaddilna fix-xita minix espert. Minix espert, tabdaw l-affarijiet imma. Hemm diversi affarijiet, imma wieħed jista' jħares u jippjana, hemm x'jista' jagħmel. Tajjeb ukoll li ngħidu Sander li pereżempju hemm hawn ċertu tipi ta' pajpijiet li tajbin ħafna meta jkunu ġol ħajt tal-ilma, pereżempju. Imma mhux tajbin meta jkunu esposti mħabba x-xemx, mħabba l-UV. Però jekk inti jkollok tinda u inti qed taddi servizzi tagħmel it-tank tal-ilma taħtu, taddi servizzi tal-ilma, tagħmel il-tank units ta' air conditioning. Ah, l-air conditioning, jkunu l-air conditioning jkunu taħtom. Hemm qed tagħmel affarijiet bis-sens qed tipproteġihom. Naraw kif isiru bix-xemx il-plastik u hekk jinxer. Mentri inti ara kemm qed tifranka UV rays minn fuq dawn l-affarijiet. Rrit najdeħu kol xek, ma jimpurri l-mur wahda l-wahda xek. Nevele, orraj. Fakkarni f'ħaġa. Jekk inti qed nagħmlu, per eżempju, ikollna kontrabejt fuq it-torba, tajjeb, biex ma nqodux nitlu fid-dettall ta' fhom mhux fhom. Jiena fissat u nitwerwer niġi biex intaqqab ġossaqaf. Tajjeb. Allura importanti li aħna l-pjanta ta' x'frame ħanagħmlu. Tkun ta' fuq minn qabel. Kien kun fuq minn qabel, ħalli qabel ma nagħmel il-kontrabejt, nipprepara jew platform żgħir, jew fejn ħanorbot daw il-pilastri li ħajkolli bżonn, il-frames ħajkollok bżonn qafas tal-ħadid sewwa biex tagħmel fuqhom. Fej ħanagħmluhom u l-qies li ħanagħmluhom. Infatti daw li morna naraw illum, kellhom issa briksa żgħira hekk, taħt is-saqajn tagħhom, allura kien qed jidħol. Fihom, ma kienx qed jidħol direttament fis-saqaf, li naħseb tagħmel sens. Tagħmel sens, imma jiġifieri qatt ma rajtux il-programm jiena. Jiena rrid nara eżatt kif ikunu jekk hux il-baxxi jew l-olin qed tajt mid-dera dawk il-baxxi. Imma olin taħdim taħthom? Ej, kważi. Jiena ejwa, den jilħabba rasu le. Jiġifieri, ovvjament, ifhimni, jekk issa tagħmelha qabel, dejjem qed tagħmel distribution tas-saħħa u affarijiet ikunu. Iktar, dak hawn opposta tal-Bricks. Għadni ma rajtx il-programm, opposta. Bħal saqajn, ikunu ċatti, kun ma duma ħoxna. Brav. Ija, xo zajnju.
Le, ma le bdejtejt illi huwa ħażin meta wieħed iħaffer is-sa. Anki vera għaw tip ta' materjal jużaw li jimlew li jgħin ħafna tajjeb. Imma xorta jista' jkun li dajjef ċertu ikollok ċertu qsim jgħin ċertu qsim li jkun hemm fil-konkrit. Il-konkrit bisħana u bil-kesħa jikber u jiċkien. Jekk ikunu magħluqin bil-frame, għandek il-frame tal-ħadid, tajjeb fejn jagħmlu l-PVs. Bħas-soqfa ta' barra jkunu lixxi hekk. Mbagħad ikollok mad-dawra jistgħu bejtulek la safar hemm. Allora inti tajjeb li tagħmilhom hawn bħal xibka, tikklippja mal-ġemm fejn xorta tad-dilar jew hekk, imma l-inqas affarijiet bħala safar hekk ma jitlux hemm taħt u jbejt. Għax inkella jkunu. Hemm għandhom il-favulla safar biex tiqgħu jbejtulek. Tifimni, jekk fil-kasam il-lom stand-up postaw.